Dawn ix-xarejn rajna minnu Jorgen Fenech. Kien dan il-kliem li prosekutur Nivella għala l-aħħar indirizz tal-prosekuzzjoni lil ġurati. Sejjaħ lil Fenech il-persuna li ordnatu ħalse tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kisbet informazzjoni dwar l-investigazzjoni u għaddieta lil kompliċi biex ma jinqabdux. Għalli dejn Fenech u mamċabsa bid-dem ta' Caruana Galizia. Il-prosekuzzjoni argumentat li l-verżjoni ta' Melvin Teuma kienet imsaħħa mill-kronoloġija, mid-dejta tal-mobile u mix-xhieda ta' Vince Muscat. Għallet li wara l-elezzjoni tal-2017 Fenech tal-il Teuma 150,000 euro li minnhom tħallas depożitu ta' 30,000 euro lill-eżekuturi. Vella qal li saħansitra l-verżjoni ta' Fenech stess poġġieħ bħala kompliċi. Dan għax ammetta li tal-il Teuma 50,000 euro wara li dan qallu li kien ħallas depożitu ta' 30,000 euro biex tinqatel il-ġurnalista. Dwar il-motiv, Vella rabat l-assassinju mal-biża ta' Fenech li jiġi żvelat li kien is-sit ta' 17 Black u mal-konsekwenzi li dan seta' jkollu fuq il-proġett tal-Electrogas. Email privata lil martu Fenech kien kiteb li l-falliment tal-proġett kien jeqirdu u li kien imwerwer mill-konsegwenzi li jiġi espost fil-medja. Il-prosekuzzjoni attakkat ukoll il-kredibilità ta' Fenech, qalet li ma jagħmilx sens li kellu recordings li setgħu jippruvaw l-innoċenza tiegħu, iżda ma samahomx, ma samx kopja tagħhom u tom lill-istess Keith Kembri li issa qed jakkuża li kien il-mandant. Vella akkuża lil Fenech li kiteb ukoll dwar żewġ naqat li allega li kellu mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat f'Jannar tal-2019. Dwar Kastilja l-prosekutur qal li d-dejta tal-mobile turi li Fenech mar il-belt darba biss fl-14 ta' Jannar, iżda l-għada Muscat batlu jistaqsih jekk kienx wasal qawwi u sħiħ. Vella sostna li ma jagħmilx sens li Muscat jistaqsih dan l-għada li suppost iltaqgħu f'Kastilja. Fenech allega wkoll li waqt attività fil-Girgenti Muscat ħadu waħdu f'kamra u staqsih jekk kienx jafda lil Teuma. Min barra li Muscat ċaħad dan l-għada Fenech kitiblu li kellu ħafna nies madwaru. Skont Vella kieku tassew tkellmu privatament dik it-tweġiba ma kienx tagħmel sens. Dwar il-lejl tal-arrest il-prosekuzzjoni qalet li l-messaġġi dwar titjiriet privati, akkomodazzjoni fi Franza u vjaġġar b'mod diskret jikontradixxu l-verżjoni ta' Fenech li kien sejjer sqalija biss biex isir manutenzjoni fuq il-jott. Vella fakkar li ġurat li mhumiex mitluba jinvestigaw jekk kienx hemm persuni oħra involuti. Tem l-indirizzjaw billi talab verdett taħtija fuq iż-żewġ akkużi u qal lill-ġurnati li dan huwa l-aħħar ċans biex isir ġustizzja ma' Caruana Galizia. Fil-kontro replika l-avukat difensur Charles Merċija qal li l-prosekuzzjoni naqset milli tispjega kif Fenech kien kompliċi u li l-każ tagħha għadu jistri fuq ir-rakont ta' Teuma. Huwa sostna li l-laqgħa li fiha Teuma qal li Fenech taħ l-ordni tal-qtil ma setgħetx seħħet kif deskritta għaliex it-timbri tal-passaport u ritratt meħud f'April tal-2017 skont id-difiża juru li Fenech kien imsiefer. Merċija sejjaħ din il-laqgħa fantaxjenza mill-bidu sa tmiem. Id-difiża argumentat ukoll li l-fatt li l-inkjesta għadha miftuħa jqajjem dubji dwar jekk ħarġitx l-evidenza kollha. Merċija staqsa kif il-ġurati jistgħu jkunu ċerta neħtija jekk fi kliemu lanqas il-prosekuzzjoni miċerta mill-każ tagħha.